Ħafna għadhom jistaqsu kif ma semma xejn aktar dwar l-4 persuni li ġew arrestati l-ġimgħa li għaddiet wara rejd kbir mill-Pulizija fil-Blat tal-Bajda. Kien il-ħamis filgħaxija meta 3 irġiel u mara li l-koll huma Maltin ġew arrestati mill-Pulizija ta' kontra droga f'residenza privata li allegatament kienet qed tintuża traffikar ta' droga. Sorsi qrib l-investigazzjoni spjegaw lil Net News illi fil-fatt kienet l-istruttura stess ta' din ir-residenza illi żammet lill-Pulizija għal 20 minuta sħaħ li jidħlu fuq ġewwa, dan għaliex ħafna kmamar kienu mbarrati bil-ġebel u bibien tal-ħadid. Jidher li sakemm saru l-arresti suspettati laħqu erdu droga kollha fl-aċtu sabiex ma jħallu l-ebda traċċi u provi li jistgħu jinkriminawhom. Tantu hekk li l-Pulizija ma setgħetx tipproċedi fil-konfront tagħhom. Id-dinamika ta' kif seħħew l-affarijiet kienet konfermata lilna anke minn sorsi oħrajn separati li spjegawlna kif ftit tal-ġimgħat ilu dawn il-persuni li kienu qed jagħmlu użu minn dan il-post fil-Blat tal-Bajda ġabu trak ġebel illi ddaħħal kollu ġewwa. Illum nafu illi dan il-ġebel intuża preċiżament sabiex jiġu mbarrati l-kmamar u biex tagħmilha kważi diffiċli tasal sa ġewwa nett tal-post jekk ma twaqqax il-ħitan. Bħalissa għadha għaddejja inkjesta dwar dan il-każ immexxija mill-Maġistrat Monika Vella.